Ma nasibx li l-poplu huwa 100% lesta li għadin. It-tieni jum tal-ġbir tal-iskart organiku u l-problemi xorta ma naqsux. Dan għaliex minn barra l-kwistjonijiet li kien hemm f'xi lokalitajiet fejn ma sarx il-ġbir tal-iskart organiku qed tidher evidenti problema akbar, dik tan-nuqqas ta' tarif fejn nidħlu ħinijiet u ġranet tal-ħruġ tal-iskart. Net News dar dawra fl-Irħula u sab boros suwed li nhar ta' ġimgħa ma jinġabru mill-ebda lokalità. Xi residenti li tkellmu magħna qalu li hemm problema bil-barranin li jgħixu Malta, kif ukoll dawk li jkunu fuq btala f'pajjiżna u li ma jagħtux każ dawn l-istruzzjonijiet. Dan minn barra l-anzjani u persuni oħra li għadhom ma jafux bit-tibdil fis-sistema tal-ġbir tal-iskart. Riżultat ta' dan qed naraw bankini mimlijin boros ta' żibel mhux miġbura li jispiċċaw mqatta' u bil-ħmieġ imxerret. In-nuqqas ta' kampanja edukattiva qabel it-tnedija ta' din l-iskema qed tidher biċ-ċar u għar minn hekk ħafna qed jgħidu illu huwa ġust li l-Ministru Herrera qed iwaħħal biss fin-nies. Eżempju klassiku huwa dak li ġralu l-eks sindku laburista ta' Ħażebbuġ illi ħareġ il-borża sewda fil-ġurnata tagħha, iżda din ma ġabruhiex. Bi Brian Bonnici jgħid li qed ninqdew biċ-wiċċ.